Insemmilkom sinjuri għal Culture News. Illum se jkollna xi ħaġa naqra differenti x'għandira tissir minn forn ġo ħall-qormi. Ħall-qormi huwa sinonimu mal-ħobża Maltija, għalhekk se naraw kif forn antik f'dan ir-raħal tant sabiħ ġi rinnovat u reġgħu fetħuh hemm il-familja Maltija Spiteri li reġgħu fetħuh u qed jagħmlu l-ħobż tradizzjonali artiġjanat Malti jew il-ftajjar jew il-ħbejjeż żgħar. Imma fl-istess ħin għamlu sħab ma' furnara li huma mill-Vant Nofsani u sa jipproduċu ukoll dan il-ħobż li huwa Lebaniż bil-ħawar Lebaniżi bil-sumak biż-żgħatar. Ibqgħu magħna ħalli naraw aktar. Qormi kien magħruf bħala l-belt tal-furnara. Dan ir-raħal kien famuż għall-kwalità u toma bnina tal-ħobż Malti, prodott mill-bosta fran li kienu jinsabu f'dan ir-raħal. Karmelu, ejli ftit dwar kif kien ħall-qormi, l-ewwel ħanibdew minn din it-triq. Kemm kien hawn fran f'din it-triq? Kien hawn wieħed, tnejn, tlieta, erba' tifran żgur bdat. Ġifieri dan u erba' one, two, three ora. Kollox erba'. U x'kienu jagħmlu dawn il-fran? Dak dal-forn kien jagħmel galletti u magħrufin għal tal-galletti il-laqam tagħhom. U dal-forn ta' faċċata kien jagħmel il-ħobż, jgħidulhom minn ta' żebbet u l-ieħor jgħidulhom minn ta' ġanna ta' kalċ. U ta' l-ilem jgħidulu ta' kruċ, il-forn ta' kruċ. Ġifieri daw kollha kienu jagħmlu l-ħobż. Ħalli f'dak kien jagħmel il-galletti u affarijiet hekk. Imma minn dejjem kif ukoll. U kif jikluh il-ħobż Malti il-qrima? Jiena qormija u l-għam tagħna tal-ġinġel. Jiena niftakar ħafna l-fran ta' ħall-qormi. Kienu ħafna issa m'għadhomx. Ftit li ssib fran ta' ħall-qormi. Speċjalment dan il-forn li hawn hawnhekk. Għadu jiftaħ. Minn għalija 26 frano. Jiena nfittex il-ħobż, is-sandwich inħobbu ħafna, l-iftira nħobba ħafna u l-ħobża Maltija nħobb aktar. Bit-tadam u żebbuġ
u kappar ek li ktalli tajba u maċliċi u koll Jonathan, ejdi naqra kif tħossok diet għadem il-ħobs ġofurn ħar Qormi għanajda kija proud ħafna li tkun nikem li tamil il-ħobs teġa tradizjoni Maltija għet namlu mod anti kif kienu jamlu fil-moddi għet namel ġiviri l-ħobs ġiviri għet nsajru bil-ħatab nsaħan il-fornu namel laġina kif jamlu l-nis għabel l-antik ġejta għek darraħal sinonomu mal-ħobs xaħġa speċjali li il-forn li għet taħtim fiħa xinti biex minnħar Qormi li ġejta għek Ibim li jena propjament il-ċina nħobba ġiviri minn kull aspett L-ħġina minn dejjem kont inħobba l-bakery, fimtu press li kont msifer bar minn Malta u kont in charge fuq bakery items, aktar ġiet f'qalbi, fimtu issa iżminiet li qegħdin ġejt lura f'Malta u dak li xtaqt li itgħallimt barra minn Malta xi nġibu hawnhekk imma nagħmlu b'mod għall-Maltin aktar. Għamil tabta l-fant l-ofsani inti u taħdem għal-familji rjali jemmek. Għajtina xaħġa dwar dak ix-xogħol. Efimni, hija xaħġa sabiħa ħafna, ġifieri stressful ħafna x'ifimni, kważi tkun 24 sija magħhom. Imma meta ssifer magħhom u ddur nofs id-dinja magħhom. Għandna kelli hemm erba' banda kien ta' Saudi Arabia. Kem domt maħu? Għamil t-lesin u nofs. Natu ħar sessa lejn iċ-ċensiment tas-sena 1861 li juri li fħal Qormi kien hemm 500 persuna fin-negozju u l-produzzjoni tal-ħobs madwar 200 irġiel u 300 nisa. Bħalissa aktar minn 40% tal-fran Maltin huma bbażati fħal Qormi. Sinjura, għajt li xi ħaġa dwar dan il-forn meta kien tagħkom, kien tagħkom dan il-forn. Ejwa, issa tagħna kien. Issa tagħna qiegħed. Mhux qabel kien bil-kera, mamma bil-kera ma rridx minn kien issej u sajnieh. Kienu nixxuħu. Ġifieri ilu għandkom minn 1968. U x'kont tagħmel meta kont iżgħar? Anna kont hemm galetti, biskutelli, kap tal-għasel. Kak tal-ħmira, tal-doza, għaffariet jek, nħobs ma konniex namlu. Ħafna riċetti tal-ħellu u ma tijak? Kolla tijak. Kolla dana. Għajd li kif konta mill-om il-qa? Il-kak, għawt iq, sokkol, mill-li jeli, u kolur, u mull-ummija, ta' mill-om, dawk ta' mill-om, ta' ġinu. Jiena wara l-spiċċajt mill-restoranti għaj. It-tifel pers li kien imsifer tħajja li jiġi Malta u ħadnilu u s-sġġarixxa li jiftaħ bakery għax fej kien il-Kuwejt kien imexxi bakery kbira, enormi u sibnilu dan il-forn u irranġajni kif xtaqu u issa bdejna bix-xogħol. Meta kont żgħar jiena niftakar jiġu qasmu l-ħobż biż-żiemel. U mal-ħobża kienu jtuna ngħidu l-ġonta min jikola. Issa t-tifel qed jagħmel il-ħobż l-istess bit-tinsila l-antika biex jiġi naqra differenti minn taħat ieħor. Il-ftajjer saru popolari ħafna llum, għax nbijaw ftajjer aktar mill-ħobż. Għax dak li jkun jista' jimlija biex irrid u tant hija bnina.
ħar qormi huwa msemmi għall-Fran. Ġo ħar qormi kienu 360 something. Daqshekk kienu Fran. Illum sfortunatament qegħdin jistru djar u jwaqgħuhom. Hemm bżonn li Fran antiki jibqgħu miżmuma tajjeb. Huma history għal Malta, l-istorja ta' Malta. Il-ħobs qabel 90% ta' Malta kollha kien jiġi minn ħar qormi, għax kienu qasmu biż-żwiemel imbagħad bil-vannijiet ma' Malta kollha. Iva, sa' iva, xa' jekk anka jiltaqgħu nhar ta' sibt ikun hawn kwantità ta' nies anka jippassiġġjaw hawnhekk. U l-ħwienet għall-ajbierek kollha mimlijin bin-nies. Sar ħab kifet tajt inti. Kien il-ħobs nużaħ, anki bil-konserva miklu, għax xoġobni. Meta kelli t-slasi, nużaħ ukoll. Meta kont. Mixwi ukoll, teċka mutajjeb mixwi. ħobs bizzet u bittada, u ma slasi, u namlu slices għalfejn il-bahar ukoll. Għataw il-Franza u għamux ħazin, imma din joqsu. Fi żmien il-COVID niftakar kont inċempel il-ħiex kien jgħix barra u kont tatlu biex jibda jaħseb speċi biex jiġi lura u għalli speċi x'ħan għamel. U għatlu għaliex ma niftuhux forn. Għatlu daskemm tibgħat li ritratti bl-affarijiet li tagħmel għatlu tista' tagħmilhom hawn Malta. U within 15 days għalli jorod, għalli l-idea tiegħek għoġbitni, għalli arrassib li x'forn għalli u nibdew. Kien proċess kbir ħafna, x'kien ovvjament forn antik, bejwiet wieħed isu mill-1800 u għamilna isu siċċun naħdmu fih. Għamilna ġifieri jiena, l-papa tiegħi hija. Mbagħad ġi biex jirranġa l-forn George Galdes, ġifieri għamilnilu kollox kważi ġdid. Esperjenza sabiħa ħafna u għal min huwa avventurus flikel hija xi ħaġa sabiħa li barra. Il-ħobs Malti tduq xi ħaġa tradizzjonali ta' pajjiżi oħra. Xi ħaġa li hawn Malta s'issa ma nafx li hawn, allura tintroduċiha b'forn Malti naħseb tagħmel sabiħ ħafna. Sfortunatament ħafna minn dawn it-tradizzjonijiet li qed naraw bħal qormi llum qed jimutu. Iżda din il-ġimgħa skoprejna li l-pols ta' dan ir-raħal huwa tant ħaj bit-tradizzjonijiet ta' wir tartna. Ejja ħbieb, ħalli nagħtu enerġija ġdida għal qawmin mill-ġdid ta' dawn is-snajja li huma tradizzjonalment tagħna. Se nagħtu ħarsa issa kif qed tidħol l-influwenza ġdida barranija. We're all the dough on the tray to make to shape a round shape. Then when we round shape it, we start making the edges in order to ensure that the oil and the za'atar will not go outside. Then after that we start spreading the za'atar and the oil around the bread, then we roll it with a spoon until it's ready. So when it's ready, we put it and we take it and put it inside the oven. It will take around 10 minutes in order to be cooked and the dough to be well cooked. Then we take it out. Of za'atar, it's mainly done from oregano. Normally I did this recipe, which is a homemade recipe, how we do it at home. We get the oregano and we dry it. After we dry it, we grind it. Then we will have a soft powder of oregano. Then we get the sumac, special spices, and we grind it as well in order to become soft. So we mix the sumac with the oregano. So it's a portion 2-to-1. So if it's 2 cups of oregano, it should be 1 cup of sumac. Then we have some sesame. The sesame, it's according to each one's preferences. It can be a lot, it can be as you like, but we toast it first. Just we put it in a pan on a low fire and we toast it a little bit. Then we add it to it and we start mixing it until to ensure that the whole mixture is mixed well. Then we add vegetable oil. If we need to make it with dough, we should add vegetable oil with the mixture and we mix it together and we put it on the dough. But if we need to eat it, you can eat it directly with the bread. It's preferable to mix it with olive oil. It's very delicious, it's very nice. First time I tasted when I came to Malta, to tell you frankly. And I always tell my colleague why it's not internationally, because it's a beautiful bread, it's very light, very tasting, especially the old way, the antique way. You can feel the bread, you can feel the dough, the smell of the dough.
So I love it. It's something that I think it's not everyone can cope with this delicious bread. Nixtiequ li permezz ta' dan il-programm nerġgħu nqajmu interess mill-ġdid f'dawn is-snajja u tradizzjonijiet li huma verament parti mill-kultura Maltija. Illum nirringrazzjaw u nawguraw lin-nies ta' Qormi. Din ix-xandira tisir minħar Qormi fej l-lum waqt Culture News zorna dan il-forn fej żammew it-tradizzjonijiet Maltin u fl-istess ħin introduċew kunċett ġdid b'naqra tomiet barranin. Jekk għandkom xi kummenti passoltu ibatuhom fuq il-numru li jidher fuq l-iskrin. Issa sa ngħaddu minħar Qormi.